L-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat iddikjara li f'Diċembru li għadda Malta kienet il-pajjiż fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi li l-aktar li rreġistrat tkabbir fil-beħ mill-ħwienet. Il-konsumaturi Maltin u Għawċin xtraw mill-ħwienet lokali b'5.7% aktar milli kienu xtraw f'Diċembru ta' sena qabel. Din ma kienitx ir-regola fil-pajjiżi kollha. Kontrast ma' Malta fil-fatt madwar l-Unjoni Ewropea, il-beħ f'Diċembru li għadda kien ta' 2.5% aktar baxx minn dak ta' Diċembru 2021. Dan minkejja li sena qabel f'ħafna pajjiżi kien hemm ħafna restrizzjonijiet fuq l-attività tal-ħwienet minħabba l-imxija tal-COVID-19. Diċembru huwa tradizzjonalment meqjus bħala l-aqwa xahar. Madankollu, madwar l-Ewropa, l-istat finanzjarju ħażin ta' ħafna familji minħabba l-għoli esaġerat tal-kontijiet tad-dawl u tal-fjuwil wassal biex f'Diċembru li għadda il-beħ mill-ħwienet jerġa' jaqa' l-livell li kien f'Diċembru 2020, jiġifieri il-livell osservat fl-eqel tal-pandemija. Wara Malta f'dik li żieda fil-beħ kien hemm ir-Rumanija u Spanja. Mill-banda l-oħra, il-Belġju, id-Danimarka u l-Iżvezja kellhom l-akbar tnaqqis fil-beħ.